Fil-konferenza tal-aħbarijiet li għadha kemm intemmet ftit tal-ħinilu lejlet il-logħba bejn Hamrun Spartans u Lozen, il-coach ta' Hamrun Spartans, Giacomo Modica, qal illi għandu l-plejers kollha għad dispożizzjoni tiegħu. U Modica qiegħed jittama illi il-plejers jagħtu wirja tajba, jagħtu l-200% tagħhom jekk iridu li jġibu xi ħaġa mill-logħba diffiċli illi Hamrun Spartans ser jilabu għada, biss il-coach Taljan tenna illi għandu fiduċja kbira fil-plejers tiegħu. Lozen hija skwadra tajba u t-tim Svizzeru għandu diversi plejers individwali illi jistgħu jagħmlu il-ħsara. Appell finali l-coach ta' Hamrun Spartans għamel kien lejn il-partitari Hamruniżi fejn qed jittama illi dawn jibqgħu wara il-tim tagħhom sal-aħħar minuta tal-logħba. Kumment li wkoll għadda d-difensur ta' Hamrun Spartans Vincenzo Polito kien illi kontra it-tim ta' Jagiellonia ħadd ma tom ċans. Imma il-wirja li taw fil-Polonja trid tkun ta' aspirazzjoni biex għada fil-għaxija it-tim Hamruniż jagħmel l-istess ħaġa. Minn hawn ftit ieħor tibda s-sessjoni ta' taħriġ ta' Hamrun Spartans f'dan il-ground l-Istadium Nazzjonali minn fejn qiegħed waslilkom dana il-video qasir. Trid tal-ħin intemmet il-konferenza tal-aħbarijiet tal-coach Peter Ziedler u tal-kaptan ta' Lozen Oliver Custodio lejliet il-logħba li għada Hamrun Spartans u Lozen sejrin jilabu fl-Istadium Nazzjonali f'taqali valida għal UEFA Conference League Matchday 2. Il-coach ta' Lozen Peter Ziedler għal illi it-tim ta' Hamrun rawh jilab ukoll permezz tal-mezzi teknoloġiċi għandhom dik il-laqta Taljana u l-4-3-3 illi qegħdin jippruvaw jittamaw illi jisibu tarfa il-biraħ. Fost il-plejers illi Ziedler semma illi jistaw u koll ikunu ta' periklu u ma' Ante Koric il-midfielder u Indri Kofi il-plejer ta' Hamrun li jilab fuq l-attak. Il-coach Ziedler faħar ħafna wkoll il-temp eccellenti illi għaw f'pajjiżna. U meta ġi mistoqsi mill-din il-paġna x'inhuma l-għanijiet tiegħu għal din il-fażi tal-gruppi għalkemm qal illi għadu kmieni huwa sodisfatt mir-rebħa ta' 3-0 illi kisbu fil-logħba li għaddiet kontra il-Breidablik. Il-kaptan ta' Lozen Olivier Custodio qal illi jafu u jinsabu ċerti illi Hamrun se joħorġu motivati għal dina il-logħba anke minħabba fatt li hija l-ewwel darba li t-tim Malti se jilgħab logħba tal-fażi tal-kampjonat ġewwa Malta u il-plejers ta' Lozanna se jkunu determinati illi jippruvaw jagħmlu il-ħajja diffiċli għal tim ta' Hamrun minkejja il-fatt li se jkunu qed jilagħbu kontra tim motivat ħafna. Antonello Abela għall-Kamra Sportiva mill-Istadium Nazzjonali f'Taqali.